Kont se tqatta' dal-miliet waħdek? L-ikla tal-miliet se terġa' ssir fil-kurja tal-Arċisqof. Ingħaqad magħna ċemplinna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. L-aktar eżis ejjew nitlu fil-preżenza ta' Alla, ejjew napprezzawha dawn il-momenti ta' talb, ta' għaqda ma' Ġesu. Ejjew ukoll nożżu dan iż-żmien għażiż u qaddis tal-Avvent. Dan iż-żmien ta' stennija mimlija tama, dan iż-żmien ta' smigħ tal-kelma, smigħ li iwassalna wkoll għal konverżjoni personali. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti triq li twassalna għand il-Missier mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li qalbek ħelwa u wumli, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, li tridna nħejju triq għal Kristu l-mulej. Fil-ħnina tiegħek għatina li n-nuqqas ta' saħħa tagħna ma jkun ta' ebda tfixkila lina li qegħdin nistennew fostna it-tabib tas-sema li jfarraġna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ma min ixxebħuni jew tqabbluni jistaqsi l-qaddis. Irfgħu għajnejkom il fuq u waraw. Min ħalaqhom dawn il-ħlejjaq kollha. Imexxi u jgħod l-eżerċiti tiegħu u jsejħilhom bisimhom wieħed wieħed. Bis-seħħa ta' qawwietu, bil-qawwa ta' setetu, ħadd minnhom ma jonqos. Għaliex titkellem Ġakob u bint Iżrael tgħid, triqti moħbija mill-mulej u mwarrab il-jed tiegħi minn Alla. Jaqgħu ma tafx, lanqas ma smajt, il-mulej u Alla ta' dejjem, il-ħallieq ta' tru fl-art. Ma jgħajjaqat u ma jinkeċċ, l-erf tiegħu ma ssibx tarfu. U li jagħti l-qawwa lill-għajjien u jkattar il-qawwa lil minnu bla saħħa. Jintelqu żgħażagħ u jgħejjew, fl-aħjar tagħhom jotru l-irġiel. Imma dawk li jittamaw fil-mulej jieħdu saħħithom, itellaw il-ġbienaħ bħal lajkli, jiġru bla ma jgħejjew, jimxu bla ma jintelqu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali, birek ruħ tiegħi il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. B'qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Flimkien, birek ruħ tiegħi il-mulej. U li jaħfer dnubietek kollha,
ifejja il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħniena, flimkien Birek ruħ tiegħi il-mulej. Ħaninu twajjeb il-mulej, idum ma jadab u kollu modrija, ma mexiex magħna skont ma ħaqqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqqaħ ħżunietna, flimkien Birek ruħ tiegħi il-mulej. Ara il-mulej ġej biex isalva lill-poplu tiegħu, ħinja dawk li huma lesti biex jiltaqgħu miegħu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal: Ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu mħabbtin u mtaqlin, u jiena inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minni, għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli, u intom issibu il-mistrieħ għal ruħkom. Għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Tolqotna ħafna dik iġbija li spiss naraw ta' maxtura vojta. U jagħmel sens għaliex il-miliet għadu ma wasalx. Maxtura vojta lesta biex tilqa fiha lil Ġesu bambin. U dik il-maxtura vojta għandha tfakkarna fir-ruħ tagħna. Ir-ruħ tagħna li qed tħejji lilha nfisha mela aħna li nitħejjew tajjeb biex nilqgħu it-twelid ta' Ġesu fil-miliet. Nar l-erba' li għadda jiena ipproponejtilkom 3 kelmiet waqt il-qudiesa biex anki nagħmlu mixja flimkien matul dan l-avvent. Il-kelma għożża, il-kelma fejqan u l-kelma abbundanza. Għaliex ipproponejthom nar l-erba' li għadda x'kenna s-silta tal-Vanġelu meta Ġesu kien qiegħed ifejjaq il-morda, kien jitħassar lin-nies u mbagħad anke jagħmel miraklu u tema folla kbira ta' nies. Allura l-għoża ta' Ġesu għal kull wieħed u waħda minna il-fejqan li għandna bżonn minn għandu u l-abbundanza. Il-mulej li jagħtina l-għajnuna tiegħu, il-grazzja tiegħu b'abbundanza. Illum fid-dawl ta' dis-silta qasira ħafna li għadna kemm smajna mxandra lilna ukoll mill-Vanġielu skont San Mattew, nipproponi 3 kelmiet oħra. Il-kelma fittex, il-kelma tgħallem u il-kelma strieħ. Għaliex? Għandna l-Ġesu li jgħidilna ejjew għandi. U dil-kelma forsi għal xi ftit minuti jew sekondi tfixkilna. Għaliex? Għaliex aħna qegħdin nistennew il-miġja tiegħu mela hu ġej, allura kif qed jgħidilna ejjew għandi? Qisu trid tagħmel vjaġġ bil-kontra. Jekk hu ġej mela m'hemmx għalfejn niċċaqlaq, imma qed jgħidilna ejjew għandi. Allura meta qed jgħidilna ejjew għandi qiegħed iħeġġiġna biex lilu aħna nfittxuh. Infittxuh b'qalbna kollha, nagħmlu minn kollox b'dan iż-żmien tal-Avvent. Ngħixuh bl-aħjar mod. Ma nitilfux din l-opportunità li l-mulej qiegħed jagħtina biex nagħmlu xi ħaġa tajba għalina nfusna u għall-oħrajn. Mela l-ewwel kelma hija l-kelma fittex il-mulej. U Ġesu llum għalinna talmu minni, ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minni. Il-madmat dik il-biċċanjan pjuttost ħoxna li jpoġġu fuq onqa l-annimal li jkun qed jintuża fil-ħidma fir-raba. Xi barri jew xi ħmar. Fil-modi konna naraw iktar minnhom daw llum hemm
hemm makkinarju. Imma l-madmat di biċċa għodda dal-istrument biex l-annimal ma jmurx lejn ix-xelluk jew lejn il-lemin, imma jibqa' miexi skont kif qed jgħidlu min qed imexxih biex pereżempju jaħartu l-art. Il-madmat tiegħi qed jgħidilna Ġesu ħudu fuqkom il-madmat tiegħi. U iktar tard jgħidilna l-madmat tiegħi ħelu. Kif jissorprendina l-mulej, madmat huwa tqil. Imma l-madmat tiegħu huwa ħelu. Għax il-kelma tiegħu għalkemm tisfidana, għalkemm hija challenging għalina, però nafu li ħattina l-paċi tal-qalb. U qed jgħidilna biex nitalmu dan minnu. U mbagħad jgħidilna wkoll jiena nserraħkom u wkoll intom issibu il-mistrieħ għal ruħkom. Il-mistrieħ mhux biss il-mistrieħ fiżiku jew il-mistrieħ mentali, imma il-mistrieħ tar-ruħ tagħna. Inti fejn qed tfittex il-mistrieħ tiegħek. Hemm ħafna xi aljenana, nistgħu nkunu aljenati u l-avvent jgħaddi u jtir u nsibu ruħna fil-miliet mill-ewwel. Imma l-avvent għandu skop. L-avvent għandu skop biex lilna ipoġġina f'dil mixja ġurnata wara l-oħra. Permezz tas-siltiet tal-kelma Alla li nisimgħu. Permezz ta' tant tal-bit sbieħ li għandna fil-liturġija tal-quddiesa u momenti oħrajn biex aħna allura nidħlu f'dan l-istil tal-avvent li huwa żmien ta' tħejjija kollha tama. Iż-żmien tal-avvent huwa wkoll żmien ta' umiltà. Umiltà mhux toqgħod tistaħba x'imkien f'xi rokna jew iċċekken lilek innifsek jew issawwat lilek innifsek, le, umiltà ġifieri inti tara fil-verità dwarek innifsek quddiem Alla. Għax Alla huwa l-verità. Ma nistgħux neħbew minnu, u allura żmien tal-avvent huwa wkoll eżerċizzju fejn aħna allura narfu tassew minn aħna u narfu wkoll il-mulej x'ixtieq minna. U għalhekk kemm huwa ta' konsolazzjoni il-kliem li smajna llum fis-Salm, ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jgħadab u kollu modrija. Ma mexiex magħna skont ma ħoqqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunitna. Ejjew nersqu lejn il-mulej. Ejjew illum niftakru f'dawn it-tliet kelmiet u nippruvaw ngħixuhom illum u fil-jiem li ġejjin. Il-kelma fittex, il-kelma tgħallem u l-kelma strieħ fil-mulej. Imbirku lill-Alla missierna għaliex u kollu tjieba u mimli mħabba lejna u lidu. Nitolbu biex jagħtina qalb ħelwa wumli biex inwieġbu għall-imħabba tiegħu li deret fil-miġġija ta' Ibnu Ġesu Kristu. Ngħidulu wara kull talba uri lilna mulej it-tjieba tiegħek. Uri lilna mulej it-tjieba tiegħek. Biex il-Knisja tilqa l-istedina ta' Ibnek Ġesu mulej missier Qaddis li tavanġelizza lil kull bniedem billi tagħti xhieda ta' qalb ħelwa u wumli li lesta tidħol fi dialogu ma' kull soċjetà u kultura. Nitolbu uri lilna mulej it-tjieba tiegħek. Biex dawk ir-reġimi politiċi li jemmnu fil-vjolenza ibidlu l-qalb jibsa tagħhom f'qalb mimlija ħniena u modrija li min qiegħed ibati minħabba fihom. Nitolbu uri lilna mulej it-tjieba tiegħek. Biex aħna nkunu rikonoxxenti għalkemm inti tħobbna meta taħfrilna dnubietna u nitalmu nagħmlu l-istess maħutna. Nitolbu uri lilna mulej it-tjieba tiegħek. Ilqa' mulej it-talbiet tal-poplu tiegħek u inżel biex tagħtik is-salvazzjoni u l-ferħ tal-miġja tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tiffier u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja Mazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li jint waqqaft u b'qawwa kbira sseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżoħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew li nroddulek ħajr, mulej missier qaddis, għaliex int kollok tieba u ħniena u ma tgħidix tħeġġiġna l-ħajja aħjar. Twedna bla qiegħda l-maħfra tiegħek u tistieden il-midinbin biex jafdaw biss fit-tjieba tiegħek. Int ma tbijgħetx minna, għalkemm ksirna kemm il-darba l-patt tagħna miegħek. Iżda bibnek Ġesu Kristu Sidna int irbat miegħek il-bnedmin kollha, brabta hekk qawwija li xejn ma jista' jħollha. U issa li tajdan iż-żmien ta' grazzja u rikonċiljazzjoni lill-poplu tiegħek u jdur lejk, għatih il-ħajja mill-ġdid fi Kristu, bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li bla qiegħda jissawwa fina, ħajkun ta' servizz għall-bnedmin kollha. Għalhekk mistaġbin dan l-emil tiegħek ta' ħniena nroddulek ħajr u nsieħbu t-tifħir tagħna ma' dak tal-qtajja kollha tas-sema biex infaħru l-qawwa ta' mħabbtek u nxandru l-ferħ tagħna għas-salvazzjoni li ksibna aħna u ngħidu qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. O Alla, insa mill-ħolqien tad-dinja tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun qaddis bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn u sawwab il-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' ibnek il-Ażiż Ġesu Kristu Sidna li fih aħna l-koll uliedek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna b'imħabba li ma bħala. Ibnek l-Ażiż li hu waħdu l-ġust talilu nnifsu f'idejna u ma stmerx li jkun imsalla palina. Iżda qabel ma fetaħ idejk fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna li tagħmel l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu. U waqt li kien fuq il-mejda ħal ħobs, ratt il-ħajr, bierek, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-dem li kien se jxerget fuq is-salib, ħal-kalċi miml-imbit reġa' ratt il-ħajr taħli l-ħbibu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu lejt tagħna u slim tas-sew għalina. U niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż tat-tieni miġja tiegħu, nofrulek u Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għall-bnedmin kollha l-grazzja tiegħek. U missier l-aktar ħanin, fit-tjieba tiegħek ħares bħarsa ta' ħniena lejn dawk li qed torbot miegħek, għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żommna l-koll fehma waħda u qalb waħda
mal-Papa Ljun, mal-Isqof tana Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton. Ejna nħejju il-miġja ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidru qudiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema mal-Verġni Mqazza Marija, ma' żewġa San Giusepp u mal-Apostli u maħutna mejtin li aħna nafdaw għal-ħnina tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir, inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna inroddulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li jgħix għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew li nistaqrbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi dnub tad-dinja, ħenjin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Grazzi Sinjur Alla
Waħfirli, Sinjur Alla. Inkomplu nimpenjaw irwieħna f'dan iż-żmien tal-Avvent u nfakkarkom fi 3 kelmiet li ipproponejtilkom illum biex ngħixu aħjar din mixja tagħna f'dan iż-żmien qaddis. Fittex il-mulej, tgħallem min għandu u strieħ fih. Nitolbu mulej il-ħnina tiegħek biex b'din l-għajnuna qaddisa li ħadna neħilsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għall-festa li ġejja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej Inroddu ħajr lill-Alla. lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Kont se tqatta' dal-miliet waħdek? L-ikla tal-miliet se terġa' ssir fil-kurja tal-Arċisqof. Ingħaqad magħna ċemplinna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla ta' nisma' t-talb tagħna eħlisejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġena l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu għati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin,
midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu baħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma
Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kimberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella is-sema bir-ruħu bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħa tiegħalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata Reġina tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħa tiegħalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa
unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana Om tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnatu li teva, lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-femmiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum affrilna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirek inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tal-purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma' fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal b'tagħna. Kristu il-qattal b'tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob Om għalina. tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Itlob Santu. għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torgi ta' David. Itlob għalina. Torgi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' d-deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martiri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tallet nekit nubit tad-dinja. Affrilna nitolbuk mulej. Ħaruf tallet nekit nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tallet nekit nubit tad-dinja. Ħenna lina. Klopalina qaddisom Alla. Biex ikun jissoqilna dak li għedna Kristu.
Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repketilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.